L-aħwa, dalodu nixtieq li flimkien naħsbu dwar l-irwol tal-Ispiritu Santu fix-xogħol l-ħidma ta' Sidna Ġesu Kristu, Salvatur tagħna. Naraw x'tgħid l-Iskrittura dwar hekk. L-ewwel nett l-Iskrittura tgħidilna li l-Ispiritu Santu tkellem b'fom il-profeti biex iħabbar il-miġja tal-Messija. U dwar l-inkarnazzjoni tal-Ibn Alla, nafu mill-Vanġeli li l-Messija kien imnissel fil-ġuf tal-Verġni Marija bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Meta mbagħad beda l-Ministeru Pubbliku tiegħu, l-Ispiritu Santu niżel fuq Ġesu f'forma ta' ħamiema waqt il-mammudija tiegħu. U matul il-Ministeru Pubbliku, l-Vanġelu jgħidilna li Ġesu kien mimli u immexxi mill-Ispiritu. Ġesu xandar il-bxara tajba u wetta il-mirakli li għamel bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U stess qal, l-Ispiritu tal-mulej fuqi, għalli xudi likni biex inxandar l-Evanġelju lil-foqra, batni biex infejja lil dawk ta' qalbhom maqsuma, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u nagħti d-dawl lill-omja biex neħles lill-maqsin biex inxandar is-sena mill-quwa mill-mulej. Dan kollu għaliex l-Ispiritu tal-mulej kien fuqu. Mhux biss. Kristu wetta il-ħidma salvifika tiegħu bil-mewt u l-qawmien u xekk. Il-Bibja tgħidilna li l-Messija offra lilu nnifsu bla għajb lill-Alla permezz tal-Ispirtu Etern. U l-Iskrittura tgħidilna wkoll li kien l-Ispirtu tal-Alla li qajjem lil Ġesu mill-imwiet f'Rumani kapitlu 8. U fuq kollox, huwa l-Ispiritu Santu li jeżalta l-isem ta' Sidna u jigglorifikani għal Ġesu għax jieħu minn tiegħi u jarrafulkom. U issa, x'inhu r-rwol tal-Ispiritu Santu fil-ħajja ta' Ġesu? Dak li Ġesu beda fuq l-art meta kien hawn għamlu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, issa li tela x-xogħol tiegħu qed ikomplih permezz tal-Knisja. Imma l-Knisja minn fejn iġġiba l-qawwa d-direzzjoni tagħha huwa l-Ispiritu Santu li f'Pentekoste ġie fuq il-Knisja biex iqawwija biex tkun xhieda għal Ġesu Kristu u tkompli xxandar l-aħbar tajba għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Waqt l-Ewkaristija l-aħwa, ejja nirringrazzjaw l-Alla għall-Ispiritu Santu għax huwa bih illi aħna għandna Salvatur u bih illum nistgħu nifirħu illi għandna salvazzjoni.